Statistika maħruġa mill-Eurostat indikat li matul is-sena l-oħra il-prodott gross domestiku ta' Malta ras għal ras laħa il-medja ta' zona euro għal ewwel darba fl-istorja. Bek bdiet titweta il-proposta numru 2 tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta fl-imkien li tenni li fl-aħħar snin il-ġid nazzjonali ta' pajjiżna b b'mod konsiderevoli nazjonali nazjonali ras -ras u laħa il-medja tal-ġid nazzjonali fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Issa tnimiraw li l nazzjonali ras għal ras f'pajjiżna jiżbu il-medja ta' zona euro l u l-poplu mal għawċi kompli jara la' jxintijaw imtejjeb. L-ewel darba li l prodott gross domestiku ta' pajizna dak tal medja tal-Unjoni Ewropea kien propju fl-2017. Imma minħabba li l-ekonomija ta' zona euro u ma' aktar unja mil-pija fl-Unjoni Ewropea pajizna xorta kellu distak ma' dawn il-pajizi aktar avvanzati ekonomikament. Bil-pandemija l-ekonomija ta' pajizna ħadet daqa' akbar minn dik tal-pija ta' zona euro, l-aktar minħabba li dipendenti aktar, aktar fuq it turizmu fost l-aktar industri li laqtuwa bi restrizzjonijiet imposti. Imma fis snin ta' wara minn barra li turizmu l-kupra aktar malajr mill-li kien imbassar, huwa iżjed importanti minnek li setturi oħrajn, specialment dawk professjonali u digitali, kibru brata għawija ħafna. Tant li diġa fl-2021 pajza kien marlura l-kif kien fl-2019 biex imbat fl-2022 speċalħa l ewwel darba il-medja ta' zona euro. Matul din is-sena l-ekonomija ta' zona euro marru ħażin ħafna u fl Bil-maqlub, l-ekonomija maltija tkompli tikber brata ferm għawija u bekk għal il-figuri uffiċjali għal din is sena għadumu miex mġbura u ċert li l-ekonomija maltija setkun tkun sew il-medja ta' zona euro. Dan ikun ifisser li f-sena wahda mira u l-nija ekonomika tal-manifest laborista setkun tkun Din Dinja konferma uħra ta' kem l-ekonomija maltija rkuprat bil-għawa mis xok tal-pandemija u mux li tant kienet affetwata mill krizi energetika da' ħakmet pajizi ta' madwarna Grazzi għad-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li jilqa' għaddaqiet daqqiet internazzjonali u ma jabbiex eżidit gbar internazzjonali fuq il-familji u n-negozji.